Il-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Abela nidda l-Helpline 1400, servizz li fih professjonisti jidderiġu l-persuni li għandhom bżonn assistenza medika madwar kliniċi differenti f'Malta. Dan is-servizz b'xejn untis li naqqas il-ħin ta' stennija fid-Dipartiment tal-Emerġenza fl-Isptar Mater Dei filwaqt li tibqa' tingħata l-kura medika b'mod spedit lil kull persuna li tkun għaddejja minn dbatijiet. Dan is-servizz il-Gvern qiegħed jipproġetta li d-Dipartiment tal-Emerġenza se jkun qiegħed jara 50 persuna inqas kuljum. F'konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat li l-Gvern ilu jaħdem fuq din l-inizjattiva għal madwar sena u nofs u li permezz saħħa l-professjonisti fl-Isptar Mater Dei se jkunu jistgħu jiffukaw fuq każijiet ta' riskju tal-mewt fosthom attakki tal-qalb jew apoplesija. Meta wieħed iċempel 1400 il-professjonisti se jidderiġu lil pazjenti lejn 3 sptarijiet privati bl-ispejjeż koperti kollha mill-Gvern permezz ta' ftehim bejn l-Istat u l-privat. Aħna qed ngħidu li bis-servizz tal-1400 dawk il-persuni li għandhom il-menti mediċi li mhumiex ta' emerġenza imma li jħossu li għandhom bżonn imorru l-isptar iċemplulna fuq il-1400. U aħna ovvjament nieħdu l-istorja tagħhom, naraw x'kundizzjonijiet ibatu minnhom u l-professjonisti mħarġen tagħna permezz ta' algorithms li għandhom ikunu jistgħu jibatu il-persuna l-aktar post qriba. Għalli kondizzjonijiet varjaw minn persuni li għandhom ksur għal oħrajn li qed iħossu sintomi relatati ma' appendiċite. Il-kura tista' tfisser X-rays, tista' tfisser CT scan, tista' tfisser ammissjoni għal antibiotiċi fil-vina, tista' tfisser operazzjoni għall appendiċite. Ġifieri dawn huma kollha kondizzjonijiet li aħna biftehim mal-isptarijiet privati lesti il-Gvern li ħallas għalihom. Il-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Abela temm jenfasizza li dan il-helpline mhux se jkun qiegħed jieħu post dak tal-112 iżda jimxi id fit miegħu.